Però l-vaccines jipproteġu ħafna kontra mart li huwa ħafna iktar serju. Jew li jkalla ħares qatt ħajjiġri fuqhom ikun hemm iktar ċans ta' complications. Sissa there is no link whatsoever li lemma mart kawża l-autism. So l-iktar side effects li komuni, which might sound vera bla sens li ħanejda, imma li kollhom forsi naqgħu ġieħ fej issa fil-verità fit-tfal, insomma fil-koxxa tkun. Nilqakom għal-episodju ieħor ta' Kelmiet ma' Bambinelli u li m'għandna wix familjari, il-Dr. Amanda Camilleri Farrugia, it-tabiba li kelmitna. Nsellimni. Ftit ta' xurilu, kont ħanejt ftit ta' ġranet ilu, tant res ma lajr is-sena. Li kont ħanejt ġranet imma ftit ta' xurilu fuq il-gestri kullum reġet magħna biex kellna fuq il-vaccines. Kif inti? Mhux ħażin. Tidher tajba. Ejja, nimprovjaw iktar bil-mod. Ġekki tikber? Ġekki tikber u nidraw iktar motherhood. O mela. L-affarijiet jibdew jiġu iktar naturali. Hopefully nirnexxu iktar ma' żmien. Ifhem, Dejjem nitalmu. Doesn't come with a manual, dejjem nitalmu. Kulħadd jgħidlek li meta tibda trabbi, tibda tkun taf it-tfal u tidra eżatt it-tfal tiegħek u jgħidulek issir tabiba ta' tfal meta tissirhom u veru. Ġifieri tibda tidra ma' żmien bil-mod il-mod. Allum ħanitkellmu fuq xi ħaġa li naħseb għadha friska u apparti friska bħala tabiba, friska għax ġeki għaddejja naħseb bihom ukoll. Ekku. Il-vaccines. Dat topic naqa' tal-biża' mhux għan-nies li m'għandhomx idea ta' mediċina, manka għalija, l-fatt li jiena tabiba naħseb xorta at least ħanitkellem mill-esperjenza personali tiegħi xorta bżajt meta bdejna ntu għall-vaccines, jiġifieri. Għalkemm naf kemm huma importanti u ssib ħafna nies li huma xettiċi fuq il-vaccines. Jien min ix-xettika tipo x'naf l-importanza tagħhom, eċetera, ma xorta meta tmur biex tagħti l-ewwel vaccine jew l-ewwel ftit vaccines tal-bidu, ovvjament tibża. Ikunu għadhom żgħar, ma tkunx taf kif ħajreaġixxu għall-vaccine, tkun għadek inti ma tafx eżatt il-baby. Speċjalment l-ewwel baby. Mhux hekk, ma tkunx tafx eżatt kif ħajreaġixxi x'għandek tagħmel. Il-biżat normali u ta' omm, I guess. Eżatt. Mela, għax huma jibdew vera ta' żgħira. Ekku. Naħseb l-ewwel vaccines huma ta' basic ġimgħat minn ġimgħat. Normalment minn 8 weeks il qudiem nibdew il-vaccines. Isu l-ewwel 3 doses jiġu kull xahar, ġifieri minn 8 weeks, u mbagħad 4 weeks wara, mbagħad terġa' 4 weeks wara, mbagħad ishom nibdew inġebdu ftit iktar. Imma u jkunu għadhom żgħar, eċetera. Imma fil-verità ħafna midrabi ma jkunx hemm affarijiet biex ninkwitaw għalihom. Irridu nżommu f'moħħna li għalkemm għax ħafna mill-ommijiet jgħidulek pereżempju u anke jiena, tibżejtu jħossra ħajħdu żewġ tingiżiet jew 3 tingiżiet f'daqqa. Imma fil-verità importanti għax għalkemm l-immunity ta' tfal ikabruha anke meta jiltaqgħu ma' nies differenti, l-affarijiet li daħlu ġoħalhom, eċetera. Però l-vaccines jipproteġu ħafna kontra mart li huwa ħafna iktar serju. Jew li jkalla ħares qatt ħajjiġri fuqhom ikun hemm iktar ċans ta' complications. So bekk huwa importanti u bekk nibdew minn ta' żgħira. All right. Fil-verità. Żgur, għax inti bekk qed tevitala ma x'dajk jaqbadhom jieħdu possibbli jkunu jridu jmorru l-isptar, Eżatt, l-ewwel l-ewwel 3 xhur ħafna mid-drabi, ġifieri dejjem ngħiduha li jekk ikun hemm mid-deni irridu nieħdu l-itfal l-isptar. L-isptar. Issa ħafna mid-drabi meta jisu jkunu għadhom kif ħadu vaċċin u nkunu nafu jisu li probabbli id-deni minna ma ninkwitawx daqshekk u ma jkunx hemm għalfejn nibgħatuhom l-isptar. Imma l-ewwel 3 xhur bekk imbagħad sorta nagħtu l-vaccines biex nipproteġu għall-iktar mart serju. Eżatt. U l-ewwel vaccines għax hemm xedjuli ovvjament irridu nagħtu li hija obbligatorja fil-verità, naħsebux. Jew dik hija rikommandata jew obbligatorja. Issa hemm ċertu minnhom li bil-fors huma mela li ngħataw il-gvern b'xejn hija rakkomandata li nżommu magħha ħafna. U infatti qabel ma jibdew il-kinder jiċċekkjawhom biex jaraw li huma up to date magħha. Jiġifieri fil-verità
mhux suppost li nitilfuhom. Alright. Mbagħad hemm vaccines oħra li ma jiġux offruti b'xejn mill-gvern, imma li nirrakkomandaw li jingħataw. Okay. U li dak li jkun jista' jagħti fil-privat. Alright, li jistgħu jingħataw nimmaġina mal-oħrajn. Eżatt. Issa ta' min insemmi għax semmejt privat u gvern. Mela, il-gvern jirrakkomanda bil-liġi hemm ċertu affarijiet li jridu nieħdu bil-fors insomma. Alright. Issa, apparti minn hekk imma ħafna nies jgħidulek imma jiena bil-fors irrid nieħodhom il-poliklinik. Le, fil-verità l-injections li joffri l-gvern b'xejn biex niftehmu. Nistgħu jew nieħduhom meta jibatulna l-appuntamenti fil-polikliniksi jarawhom it-tobb, eċetera, u tagħtihom in-ners mbagħad il-vaċċin. Jew inkella il-gvern joffri di skema qisu nistgħu nsejħula hekk fejn inti tista' tagħżel jew il-pedjatra tiegħek jew it-tabib tal-familja tiegħek. Alright. U itjomlok tal-vaċċin ma tħallax ovvjament għax qed jissupplixxihom il-gvern u mbagħad ovvjament ħallas il-fita tal-vista biss. Eżatt, imma ġifieri dak li jkun forsi jgħidlek jiena ma nistax noqgħod immur fil-ħodu, pereżempju, ħabba li jsommur flaxija anti tabib tiegħi whatever. Eżatt. U nistgħu nagħmlu. Jew dak li jkun jgħidlek jiena xorta ħanoħodant il-pedjatra kull xahar għall-vista, so might as well. Eżattament. Tajjeb. U x'inhu mal-vaccines illi jingħataw kif qiegħda l-iskema? Mela, xejn twila. Mela, ta' xarejn nibdew 6-in-1. 6-in-1 tkopri fuq mikrobi differenti, 6 tip, insomma, inkluż il-hepatitis B. Natu il-meningitis il-B, fl-istess waħda, u pneumococcal li huwa bakterja, insomma, li kawża chest infections. Mainly. Xar wara nerġaw nagħtu t-tieni doża ta' 6-in-1. Però dit darba nagħtu doża vaċċin ieħor ta' meningitis tip differenti. Fit-tielet darba tipu 4 ġimgħat wara. Presso poco 4 xhur qed ngħidu. Eżatt, bejwet ieħor jisu 4 xhur, dejjem inħallu qed ngħidu 4 weeks jisu. Nerġaw nagħtu t-tielet doża ta' 6-in-1. Alright. It-tieni doża tal-meningitis B. Alright. U t-tieni doża ta' chest infections, ta' pneumococcal. Ta' pneumococcal, alright. Okay. 2-3-4 months. Issa. At 12 months natu it-tielet doża ta' pneumococcal. Okay. U it-tielet doża tal-meningitis B. Tal-meningitis B, alright, okay. Dik li jsejħula Bexsero. Il-Bexsero biex niftehmu, eżatt. Ġifieri il-Bexsero tingħata 2, 4 u 12 months. Eżatt. U magħha tingħata l-gvern jagħti is-Synflorix u xek. Eżatt, li hija ta' chest infections. Ta' chest infections. Issa fil-privat kien hemm ditti oħra li jingħataw il-ditta ta' chest infection li jkopru daqsxejn iktar strains. Ġifieri għal min jippreferi kun jista' jagħtiha privat dik l-injection biex. Ġifieri ma tagħtix dik li jagħti l-gvern u se tagħti l-oħra li jagħti privat li fiha xi ftit iktar strains. Eżatt, u li riċenti ħarġu għal iktar strains. Għal 20 strain minn flok għal 13 strain ta' pneumococcal. U tista' tingħata minn newborn ta' 20 strain? Tibda schedule bija. Tibda schedule bija. U għal minn ħa schedule kollha, ġast tingħata doża waħda oħra sena wara isa biex jisak kopri għall-edit strain, għall-oħra strains l-oħra. Alright. Mela, ta' 13 xahar, ġurna ħna wasalna sa 12 months bejna ngħidu. Ta' 13 months nieħdu l-ewwel doża tal-MMR. Alright. U d-doża l-oħra tal-meningitis li tkopri l-strains l-oħra, ACWI. Alright. U daw l-strains tal-meningitis tal-Bexsero hija il-B. Il-B. U l-oħrajn ACWI. WI. Dawn huma l-iktar komuni fl-Ewropa u xek. Eżattament. Għax ovvjament hemm iktar strains imma dawn huma l-iktar komuni u l-iktar anke li nsibu meta jkun hemm każijiet ikunu minn dawn l-strains. Issa, ta' 18 months. Okay. Nerġgħu nagħtu 6-in-1. Le, mux l-axar doza. Mux l-axar doza, ta' qabel tal-axar. Ta' qabel tal-axar. 6-in-1. Umbat ta' 18 months, id-dillu mbatt ta' 3 to 4 years natu l-MMR. Ta' qabel jidħlu l-iskola. Ta' qabel jidħlu l-iskola. Biex tagħlaq id-doza tal-MMR. Umbat ikun hemm daqsxejn ta' break minn vaccines. Dali qed ngħidu tal-gvern. When needed break imsiken. Issa ta' bej 12 to 14. Nieħdu l-ewwel doża tal-HPV vaccine li riċentament ġiet inkluża fin-National Immunization Schedule kemm għall boys u kemm għall girls. Anke l-boys? All right, okay.
Naħseb biex jipprevenu li jkunu carriers, għax fil-verità l-boys. Eżattament, Mhux ħajaffettwhom eżattament. l-HPV. Ma kienet meta ġiet enroljata di sistema l-ewwel bdew bil-girls u riċentament mhux ħanajt bħala timing għax m'iniex ċerta fuq, amma very recent. Hemm ġew inklużi l-boys. Alright, tal-HPV qed ngħidu l-vaċċin li tipprevenu kontra l-iktar tipi komuni ta' cervical cancer. Eżattament. Allura l-boys qed titulhom biex nipprevenu li jkunu carriers. Ekku. Alright. Issa, between 14 to 16 years ikun hemm l-aħħar booster ngħidu ta' 6-in-1 li fil-verità mhux 6-in-1 ta' parti mis-6-in-1 insomma. U ishom l-iktar vaccines li għandna nieħdu ikunu magħluqin. Alright. Però nistgħu nżidu żewġ vaccines oħra li l-ewwel semmejt li l-gvern ma jagħtix kollox għalkemm huwa ħafna fil-verità. Huwa kopert fil-verità u daw żdiedu lejtli wkoll. Eżatt, lejtli żdiedu, tipo meta konna żgħar aħna ma konniex ningħataw daqshekk vaċċin. Eżatt. Mill-iskema tal-gvern. Hemm vaccines oħra nistgħu nagħtu ta' chicken pox li tibda tingħata minn sena qisu l-fuq. U hemm waħda li fil-verità mhix tingiża huma drops fil-ħal tar-rotavirus. Konna semmejnija meta ddiskutejna fuq il-gastric. Li tingħata normalment minn 2 months lem fiha 2 doses. Okay, eżatt. Dawk jisom li nistgħu nżidu, fil-verità dawk kollox. Ovvjament imbagħad min ikun jiddeċidi li ħajsifer x'imkien eċetera, mbagħad irid jieħu storja oħra skont fejn tkun sejjer tiddiskuti mal-Floriana Health Center eżatt mal-Immunization Center u jgħidulek x'inhu jkun hemm bżonn. Eżattament, għax jiddependi mill-pajjiż li tkun sejjer. U żgur, u kemm ir-Rotarix u kemm il-Varirix it-2 doses u it-2 doses xi 6 to 8 weeks apart. Eżattament. U Rotarix minix ċerta jekk għandi xi żball, correct me if I'm wrong. Imma dik hemm xi żmien sakemm tista' tingħata u x'wansi taqbeż ċertu età jidir li jiena. Għax huwa l-iktar komuni fil-newborns. Ideally. Inti xorta għal-kemm tieħu l-vaċċin, għax di konna mistoqsijiet oħra li tipo mux ħajaqbdu xejn, mux għarrota Rex biss ġvira għal-kollox. Inti vaċċin ħat proteġik u ħat proteġik ħafna. Pero hemm min xorta in very small percentages, very small percentages, li xorta jista' jiżviluppa per eżempju l-virus jew daw l-affarijiet, imma ikun ħafna iktar mild, bħal kollox. Is-sintomi toħroġ iktar mal, di bħal meta eżempju xagħat ikun ħa il-chickenpox diġi l-ismajta pereżempju, jkun ħa l-vaccine ta' chickenpox. Imma flok toħroġ li ġismu kollu bżiża ikollu vera ftit. Eżattament. Tkun bħal meta toħroġ lok ħafifa. Aħna rridu niftakru li ħafna mill-vaċċini jingħataw biex kemm jista' jkun ipprevenu l-complications tal-marda. Ħafna min-nies kif semmejt ma joħorġux ġviri, kif taqbatajt, ħajkunu immunized kompletament fuqa, imma jiddependi minn ħafna affarijiet, għax jiddependi kif il-ġisem jirreaġixxi għal-vaċċin, eċetera. Imma l-iktar importanti li nipprevenu complications minna, ġviri, dik l-iktar ħaġa importanti. Żgur, u nimmaġina forsi tal-chickenpox forsi għalhekk għadha ma daħlitx fl-iskema, fil-verità ma nasibx li l-chickenpox tistax fiha xi complications kbar, ovvjament, ħadd tippreveni li Tista' teknikament. Vera, tista' Tista. Għax inti jiddependi, per eżempju, imma again, jiddependi mill-pazjent minn ikun, eccetera. Tipo jekk inti għandek health problems oħra, problemi ta' saħħa oħra, iċ-chances li tiżviluppa komplikazzjonijiet mill-infezzjoni huma ħafna kbar. Alright, okay. Mhix komuni, imma eżatt, imma u ifhem fil-verità ta' chickenpox jiena bħala persuna nirrekomanda għax ovvjament one fl-iskejjel tittieħed malajr. U dan għandek ġumatej, it-tfal, sama jinxfu, ovvjament, titara fejn ħajoqgħodu, ma ħajżommu speċjalment jekk il-ġenituri jkunu jaħdmu ġifieri llum kważi saret emast minn dak l-aspett għax il-chickenpox mhix ħaġa ta' 3 iem u daqshekk. Ifhimni, min nirrekomandaw għax anke pereżempju jekk inti għandek xi ħadd li huwa pregnant. Dik oħra. Isek inti fil-verità aħna meta nieħdu l-vaċċina kemm nipproteġu lil nafusna met nipproteġu wkoll il-ħaddieħor. Jiġifieri għalkemm n-nies forsi jkunu xettiċi u side effects tal-vaccines u komplikazzjonijiet tal-vaccines nisma'w ħafna. U at least aħna fil-kliniks li taqma ħafna nies jgħidulek mostra tajt intihom l-hom il-vaċċini għax smajtek. Ejwa fil-fatt għandi mistoqsija naħseb komuni ħafna ġejja dal-waqt.
Ħansaqsijilek Saqsija. Il-famuż MMR. Il-għaliex dal-aħħar smajt xi każijiet ta' measles. Issa ovvjament il-cases ikunu jistgħu jkunu ġew minn nies ħanejtek li ġew minn barra forsi ma kinux imlaqmin. Però jista' jkun ukoll ikun hawn cases Maltin illi għax ovvjament ma jkunux ħadu l-vaccine tal-MMR. Eżatt. Issa, darba kien hawn lajdut li l-MMR mal-autism, li l-MMR Li l-linkjata mal-autism. l-linkjata, din vera. Mela, le, mhix vera. Mela ħanibdew hekk. Dik xi 1998 kien hemm xi tabib dak iż-żmien kien għadu llum il-ġurnata m'għadux tabib l-Ingilterra u kien ippublishja paper li beda jgħid li hemm link ta' autism mal-MMR vaccine u ta' xi affarijiet oħra jaffettwaw l-insani insomma mal-MMR vaccine. Mal-MMR. U at that point in time ma kienx hemm studji oħra li jikkonfermawa jew jgħidu li mhux eżatt jinnegawha. U speċi di kienet published f'journal vera kif tajda ta' reputazzjoni. Eżatt ta' reputation tajba. Allura kien hemm di l-isker kif ta' battajt. Li jisma' mela ma ntuwiex. I mean, rightly so, għax aħna kulħadd jixtieq l-aħjar għat-tfal tiegħu, mhux hekk? U insomma, eventually bdew joħorġu ħafna iktar studies u l-ebda study ma beda jsib link. Okay. Biex to cut a long story short, insomma, saret investigation minn medical body tat-tobba tal-Ingilterra, insomma, u sabet li dan il-tabib kien published il-paper għax kellu business interest li jgħid ek, ġifiri kien daħħal miljoni fuqha minn din il-lajja, sort of. Okay. So, no, imma fil-verità, unfortunately, din il-lajja, din Għada il-gidba, tinstema sal-lum, ġifiri jekk ilha minn 1998. 98. Minn 1998 għata tinstema To be sal-lum. fair, it was disproved xi 10 to 12 years wara, ġifiri took quite a while, allura baqgħet ħafna ġifiri kemm insarħu l-imħuħ tan-nies illi l-istudju da ma 10 to 12 years biex kien hemm ħafna studji kien hemm ħafna differenti. studji u biex kien hemm investigations kienet twila. Eżattament, eżattament. Għax ovvjament ġili tisma' midulek imma le ta' vera, x'malli sajtilu. Beda juri sintomi tal-autism, fil-verità nimmaġina jkun. Fil-verità, it can be a lot of stuff, fis-sens. Inti, again, kif qed ngħid, s'issa studji ma jurux li l-MMR dirett ikkawża l-autism. Jiġifieri ma nistgħux ngħidu għadik for sure. Imma ħafna minn nies jisek inti tingħata fil-verità l-MMR tingħata feta fej jibdew jesprimu ktar li nfishom, eċetera. Allura jibdew joħorġu ktar traits ta' autism. Dan aħna normali l-bnedmin nippruvaw nsibu risposta għal kollox isek. Allura ngħidu mela l-vaccine kienet. Però sissa there is no link whatsoever li l-MMR tikkawża l-autism. So, hopefully nserħu ftit vera, infatti l-screening tal-autism anka minnaħa tal-gvern jibdew jiskrinjaw it-tfal ta' sena u nofs. Eżattament. Ġifiri li jkun iż-żmien li tgħid inti jkunu ħadu l-ewwel doża. Eżatt, ikun ħadu l-ewwel doża u t-tieni waħda qishom. Allura ovvjament jinsert tal-istess żmien u jaf ukoll għax xi kultant tiġri, forsi qabel ma tkunx qed tagħti każ. U malli tgħid tajtu l-imma mela ħa nara x'ħajjagħmel. U jsek bla ma trid tagħti iktar każ. Tagħti iktar każ jekk hux qed jitkellem. Fimt ma tgħid il-ħoda mhux qed jitkellem dat-tifel, ġifieri jew dit-tifla. Allura jaf tkun ġejja naqra minn hemm ukoll għax xi kultant. Forsi jkun affarijiet li ħadnihom lajt la qabel u mbagħad nibdew nagħtu każ, nibdew ninnutawhom wara għax bdejna nagħtu każhom wara. Mhux hekk, mhux hekk. Tajjeb. Bħala side effects tal-vaccines. Huma fil-verità il-vaccines li jingħataw minnaħa ta' din l-iskema ilhom jingħataw żmien, ġifieri mhumiex vaccines li ħarġu issa u forsi they're all backed up by long-term studies. U nafu hemm profile naħseb ukoll ta' long-term side effects, ġifieri. U bħala side effects naħseb l-iktar komuni huwa id-deni u jerġa' Askolla. L-iktar side effects xuli komuni, which might sound vera bla sens li ħanejda, imma li kollhom forsi naqgħu ġieħ fej issa fil-verità fit-tfal, insomma fil-koxxa tkun. Imma bħal meta fil-kbar aħna nieħduha fil-fleet. Unħossu dik naqra weġġa dik l-ewwel 24 hours. Hija normali li fit-tfal forsi torqothom
ikunu ftit muġuħajn, eccetera. Għajmin mux uġiħ ta' barra minnaw. Ġifiri normali li jkunu ftit ħanejdu krenki dak li ħajoħduha. Xorta n-notaw li per eżempju għal-kem ma jtellawx deni, forsi xorta dakinhar ikunu daqxej iktar jridu ftit iktar, jew jkunu iktar mixxej, mħedlin ftit iktar. Pero kif semmejt inti, d-deni u koll jista' jiġri bil-vaccines. L-iktar komuni li jiġri bil-Bexsero, tal-meningitis il-B. Infatti aħna ngħidu isma' b'dik il-vaccine meta jieħduha tibda tagħti paracetamol every 4 to 6 hours. Minn malli tmur id-dar? Eżatt, tħadd il-vaccine, tajthom il-vaccine, mort id-dar u bdejt tagħti bil-mod. Tagħti il-paracetamol. Normalment għall-ewwel 24 hours għandu jkun biżejjed. Tagħtiha regolari u mbagħad tagħtiha skont il-bżonn. Tagħtiha skont il-bżonn. U normalment b'daw il-vaccines partikolari 1 to 2 days ta' deni, mux suppost li iktar. Okay. Having said that, l-MMR tista' tagħti id-deni ġimgħa wara. Ġifieri 7 to 10 days wara li ħadna l-vaccine. Alright, ġifieri fl-ewwel 7 days ma jkollhom xejn li forsi pain. Eżatt, naqgħu ġiħtan imma jistgħu jtellgħu. Eżattament. Għax il-ġisem ikun għadu qed jirreaġixxi għaliha. U fil-verità d-deni mhux xejn ta' periklu once nikkontrollaw, ġast huwa l-mod kif aħna nirrispondu l-immunity system tagħna ġifieri qed. Għax dik hija live, hija live vaccine, allura il-ġisem idumna aktar biex jipproduċi. Meta ngħidu live vaccine ġifieri il-mikrobu ma jkunx qiegħed ħaj kompletament li ħaj abdek dan, ikun modifikat naqamans biex niftehmu. Ikun modifikat b'tali mod li ma jħarġux is-sintomi. Jew jekk joħorġu vera mild. Għax ġieli smajt minn pereżempju ħadd chickenpox ħarġlu rax żgħar. Eżatt, joħorġu vera mild. Imma ovvjament ma jkunx ħaj bħalma kieku taqbad il-infection. Żgur. X'ismu, ġifieri. U dawn huma live vaccines, ġifieri il-live vaccines huma tal-Veririx u l-MMR. Eżatt, chickenpox u l-MMR. Tal-Veririx ma nasibx li tella deni u wara. Mhux li jekk it-tella, it can. L-iktar komuni ma kif qed ngħidu l-meningitis il-B l-iktar li għandha. U l-Veririx l-istess bħal-MMR, ġifieri jekk ħattella deni ħattellaħom 7 to 10 days wara ħabba li hija live vaccine. Mhux bil-fors. Mhux bil-fors. L-iktar komuni di tal-MMR li 7 to 10 days wara. Issa, jekk ukun hemm xi ħadd, pereżempju, ħana ġan saqsik fuq ta' chickenpox. Dik meta toħroġ l-ewwel darba jdu jkollok l-immunity għalija. U xek. Issa, ejja ngħidu xi ħadd pereżempju għandu ħuħ ikbar u ma ħadix. U pereżempju ħarġet lu chickenpox u bela ħażejr li wasal fi żmien li joħodha. Okay. Joħodha il-vaccine xorta li tkun ħarġitlu jew le? Le, tkun ħarġitlek m'għandekx għalfejn. Ma għax you're immune minħabba li kellek l-infezzjoni. Eżatt, jekk inti qabditek l-infection, ġismek ikun bena immunity għalija speċi. Alright, ġifieri m'għandekx għalfejn toħodha. Tajjeb. Dat ngħidlu ħafna mid-dawn l-affarijiet ovvjament huma generalized, ġifieri jekk ikun hemm ċertu każijiet speċifiċi jinnaf pereżempju jekk tfal għandhom xi mart biktar komplikazzjonijiet, eċċetera, dejjem jitkellmu mal-pedjatra, eżatt, that's the safest option. Għax ċertu affarijiet jaf jinbidlu f'dal każijiet. Ġifieri importanti li nagħmluha. One last question. Ġieli pereżempju ikollok appointment tal-vaccines u tfal ikunu ma jifilħux. Meta jkunu ma jifilħux, idealment ma morrux għal-vaccine u xejn. Meta jkun hemm id-deni. L-iktar. Ġifieri pereżempju għandu runny nose biss u m'għandux deni tifli su farfet. Ħanibdew hekk. Jiena issa mela on paper fil-verità intieri id-deni l-iktar ħaġa importanti li ma jkollhomx. Alright. Issa, jekk it-tfal huma ma jifilħux tarom miżerabbli li mitluqin u hekk, tihomx vaccine, eżoħ jintelqu iktar. U fil-verità qas inkunu nafu jekk hux ħabba l-vaccine jew ħabba l-infection li jkollhom pereżempju. Alright, okay. Having said that, jekk pereżempju vera inti marbut bil-ħin u bil-forsi tittihomlhom, jekk dan kien kellu pereżempju infection fil-grizmej. U qed jieħu l-antibiotics imma qiegħed okay, issa tajjeb, wasal 5 ġurnata tal-antibiotics, tista' tagħti il-vaccines. Alright, ġifieri anke xi ħadd jinnaf kienet jieħu il-kalpol jew antibiotics jista' jieħu xorta l-vaccines. Provided li m'hemmx denijiet ngħidu. Le, eżatt. Jinnaf xi ħadd jieħu l-kalpol għax muġuħ pereżempju. Jinnaf qed jagħmel teething u taf inġil intuhom il-kalpol. Eżattament. Dawk tal-iktar, dawk l-iktar. Tajjeb.
thank you tal-informazzjoni li għaddejtilna. Jiena ħantella wkoll ix-schedule infographic bħala kumment. Ħalli min ikun jrid iktar informazzjoni ikollkom ix-schedule imniżlaw taħt. Minna, ma fadalli xejn iżjed xi ngħidilkom ħalli thank you tal-li segwejtuna u thank you inti telli għal darba oħra il-qajt l-istedina tiegħek. Mill-qalb.